Wara li ftit ta' xurilu l-Gvern ftaħar bir-riforma li jagħmel fil-qasam tal-kostruzzjoni, issa l-Prim Ministru qed jgħid li se jerġa' jagħmel riforma tar-riforma. Fturija ċara li l-istrateġija tal-Gvern fil-qasam tal-kostruzzjoni fallit. Mitlub jikkummenta dwar it-traġedja li seħet fl-aħħar 24 siegħa, il-Prim Ministru tlieta filgħodu der tassew skomdu u stqar biss illi se jkun qed jagħmel eżerċizzju li jerġa' jħares lejn ir-regolamenti. Se nieħu l-miżuri mill-ewwel biex nidħlu fl-eżerċizzju tar-regolamenti jekk mhumiex suffiċjenti, mhumiex suffiċjenti f'partijiet, mhumiex suffiċjenti f'oħra. Ir-regolamenti li rrefera għalihom Robert Abela kienu daħlu fis-seħħ ftit ta' xurilu meta l-Ministru responsabbli mill-ippjanar Ian Borg kien qal li issa kull min jgħix bis-switsit ta' kostruzzjoni jista' jserraħ rasu. Mistoqsi jekk din hux se tkun ċirkostanza oħra fejn il-Gvern ma jġor l-ebda responsabilità dak li ġara, Robert Abela qal li din mhix kwestjoni ta' responsabilità. Se nerġgħu naraw Gvern li ma jġorx ir-responsabilità? Mhix kwestjoni ta' Gvern iġorx ir-responsabilità. Min għamel in-nuqqas tal-bieraħ irid jerfa' il-prezz tal-emil tiegħu. Aktar kmieni filgħodu l-Ministru Ian Borg li kien responsabbli mill-ippjanar sa xahrejn ilu tella post fuq Facebook li ġenerat mal-1000 kumment. Kummenti ta' rabja kbira u li kritikaw lil Borg bil-qawwi. Bil-Prim Ministru meta mistoqsi dwar dan il-post ma jasalx jikkundanna l-insensittività tal-kummenti tal-Ministru tiegħu. Taħseb li huwa lok li naraw dat tip ta' posts minn Ministru tal-Gvern? Jiena il-post rajtu dik hija l-opinjoni tal-Ministru. Jiena żgur nerġa' nesprimi s-solidarjetà sħiħa lejn il-familjari tal-vittma kif għad diġà kont fuq il-post il-bieraħ. Il-Ministru Borg innifsu Dieħel Kastilja ma kellu xejn xi jgħid ħlief li jesprimi s-solidarjetà mal-familja tal-vittma. Ministru, Mirjam Paċ mietet il-bieraħ. Min se jerfa' responsabilità? Kifet dawn huma momenti fejn iridu naħsbu f'dawk illi f'dawn il-momenti tilef il-martu, tilfu lil-ommhom u ħsiebna huwa fihom u rridu nkomplu naħdmu sabiex dan il-qasam oqsma oħra bħala Gvern inkomplu nindirizzaw l-isfidi li għandna quddiem. Int minn xorilu sajraħtilhom rashom il dawn in-nies. Spiċċat mara mejta u raġel armel. Il-Ministru Aron Farrugia li llum wiret mingħand l-istess Borg il-portafol tal-ippjanar ma tantx kellu xi jgħid dwar dak li se jkun qed jagħmelu biex jindirizza l-problemi kbar fil-qasam tal-iżvilupp. X'se tagħmlu? Azzjoni ġustifikata. Nirringrazzjakom. L-inċident tal-Ħamrun huwa eku ta' numru ta' inċidenti oħrajn li seħħew fl-aħħar xhur. Fil-25 ta' April tas-sena li għaddiet kienet iġġarfed binja qrib l-Isptar St. Luke's fi Gwardamanġa. Fit-13 ta' Ġunju krollat binja oħra fi Gwardamanġa din id-darba fi Triq San Luqa. Fortunatament f'dawk l-inċidenti ma kienu weġġaħat direttament, madankollu s-sidien ta' dawn il-binjiet għadhom kollha qed jistennew li xi darba ikunu jistgħu jerġgħu jidħlu fid-djarhom. Fit-8 ta' Ġunju kien seħħ l-inċident tal-Mellieħa. L-anzjana involuta li kienet barranija kienet mietet ftit tal-jiem wara l-każ f'ċirkustanzi li mhux neċessarjament kienu marbuta. Il-binijiet li ġarfu f'dawn l-inċidenti kienu kollha imissu ma' siti ta' kostruzzjoni.